Ir-rokna li jmiss hija speċjali għax tlaqqana mal-iżgħar kittib f'din is-sensiela. Mattias Mizzi, il-kittib ċkejken tal-istorja Il-Kantina tas-Sigreti. Il-ktib tiegħi jismu Il-Kantina tas-Sigreti u huwa dwar 3 tfal li meta jilagħbu bil-ballun jitilfuh u meta jisubuh dejjem jieqba fl-art. Il-karattri jisimhom Kyle, Astrid u Jacob. Darba waħda kien hemm raħal li kien jismu l-Villaġġ tad-Dragun. Dan ma kienx raħal bħall-oħrajn għax fih kien hemm sigriet. Kien fih magħmul. Għajdut ta' magħmul stram fil-post. L-għajdut kien l-uniku mod ta' kif ir-raħal seta' jinħeles minn dan il-magħmul kien jekk tinstab il-ġawra tal-Ambra. Il-ktieb ħajjart niktbu meta konna fil-COVID u ma stajniex noħorġu barra, ma konna niltaqgħu ma' ħadd, l-iskola online kienet. U anka jekk konna mmorru skola, kellna l-masks, jew visors u social distancing u hekk. Allura dan il-ktieb jiena ktibtu biex min irid jista' jmur f'dinja oħra tal-kodba mhux li qegħdin ġo fiha bħalissa. Dan il-ktieb bdejtu u komplejtu u lestejtu kollu bl-Ingliż. Imma mbagħad meta kont lest mill-ewwel verżjoni tal-Ingliż, id-draft, iddeċidejt li naqilbu kollu għal-Malti. Dan il-ktieb għenuni il-mama u l-papa u anke uħti jisimha Ġej li għamlet li l-kuraġġ. U wkoll il-pubblikaturi tiegħi li emmnu fija. Din ma kienx biċċa xogħol faċli għax biex tinstab din il-ġawra speċjali ridet l-ewwel tinstab il-Kantina tas-Sigreti. Kien hemm ukoll l-għajdut fost l-anzjani tar-raħal li qabel ma xi ħadd ikun jista' jieħu l-ġawra u jinħeles il-magħmul rid jgħaddi minn 3 provi li jistgħu jkunu fatali. L-awturi favoriti tiegħi huma Claire Zoppardi, Michael Morfego, J.K. Rowling u David William. Jiena biħsiebni nibqa' nikteb l-istejjer l-ewwel nies għax jiena nieħu gost nikteb u mpinġi. U t-tieni nies biex tfal jkollhom iktar biex jaqraw. Iżda minkejja l-periklu d-diffikultà ta' dawn il-provi, l-aktar parti diffiċli kienet li wieħed isib il-Kantina tas-Sigreti. Dan għaliex dawn il-kmamar ta' taħt l-art jingħad li kienu ilhom midfuna snin twal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.